Bħal drabi oħra, anke llum il-ġew okkażjoni toħroġ stqarrija dwar iż-żieda fil-prezz tal-fuel. Però mhux il-prezz tal-fuel biss. Kien hemm żidiet oħra fi prodotti oħra essenzjali li qed inaqqru miż-żieda li qed ikun hemm fil-pagi tal-ħaddiema tru in-negozjar li nagħmlu aħna anke bħala ġew okkażjoni u trade unions oħrajn. Iż-żieda tal-fuel ukoll tista' taffettwa servizzi oħra provduti li ħafna affarijiet il-fuel huwa mdaħħal f'kulinkwa ħaġa oħra. Allura bħala ġew okkażjoni qed nitolbu li jingħata kumpens ta' darba għal dawn iż-żidiet li kien hemm. Li daw ukoll daw iż-żidiet ħajjinqabdu fil-Retail House Index li ħajkun hemm issa dwar il-żieda fil-kola, ġifra ħajnqabdu għax dik tieħod sal-aħħar ta' sal-bidu ta' Settembru, iżda wkoll qegħdin nitolbu li t-talba li konna minnha li l-kola tkun kull 6 xhur għandha tiddaħħal biex meta jkun hemm bħal daw iż-żidiet jinqabdu mill-ewwel, mhux tkun dejjem retroattiva dejjem bit-tard inti ta' Jannar, mill-ewwel ta' Jannar ħadd tieħu dak li ħajiġri matul sal-bidu ta' Settembru fit-2018. Allura dejjem bit-tard aħna din nitolbu li kull 6 xhur tiġi reveduta biex iż-żieda li jkun hemm fil-prezzijiet tiġi riflessa mill-ewwel u l-ħaddiem u dawk l-iktar vulnerabbli ikunu kompensati.